Fil-budget ta' s-sena 2015 is-sir referenza partikolari għan sinar ta' Malta kifu kol lawdex min barra l-proġetti ta' Lukanda f'Bigi u ċentru ta' s f Bormla emma johra, f bisħubija ma' privat proġetti oħra fostom ċentru ta' s fl inħawi ta' z u l-R&D. Il-gvern għet jipjana li jikompli l implementazzjoni tal-proġett Smart City fl-ħar sena t-wet il-weda tal-Innovation Hub. Emmu koll il-ħsieb li f grasso fraħal soffra għal-ġdijt jisir kumpless banijiet diversi fostom spazju miftuħ, ċentru prinċipali tas-saha, ċentru għal persuni b-dizabilita u għal-ħarsin tat tfal dan fl -kien ma parkeċ u faċilitajiet sportivi. Fraħal ġdijt ukoll il-gvern se jibda analizza l-għada fizika u ambientali tawid blandun bilan li jidġi rihabilitat, dan permets ta-studju li għalieħkin u votati flus f'dan il budget fawdex se jkun zviluppat ċentru mediku u għal dan il-an diskussjonijiet avvanzati mal-iskola skola Ingliza Barts and the London School of Medicine and Dentistry. Il-ħab se permetti investiment barrani fl-osma ta' riabilitazzjoni u trattament mediku speċjalizzat. Mistennija tibda konsultazzjoni u kold dwar l-istudji li għetisiru biex u kunem Green Airfield Fawdex. Bej novembru u marzu se jkun offru taħriċ ta' jumejn fil ġimma lil-dawk li jahdmu fil-settur turistiku. Mina ħaddem se jkun fil-ħlas ta' 30 euro fil ġemam Kull operaturi li jidaħlu jizommu mpiegati ġodda full-time, jow jaqilbu l impjegati taħħom min part-time għal full-time, se jkunu għetigawdu min rifuzzjoni parzjali fil-ħlas tal-bolla. Setinata ta' otja Setina ta' mitt euro fil-ċara l-mina ħaddem lil-kull studenta tal its li se jidġi permezz ta' tieni cable tal-broadband bejn Malta wawdex, sejkun la digitali fawdex, u Għawdex se jkun qed jissaħħaħ l-aċċess diġitali f'Għawdex u se jkun finalizzat studju dwar il-vijabilità teknika u finanzjarja ta' submarine fiber optic. Fi xewkija se jkunu identifikati siti li fjom jista jinħolo spazju għal park li promuvi negozji zar u medji. Issa li ħarġu l-permessi kolla mil-mepa se jisiru xolijiet biex tinfetaħi id dar tal-anzjani fawdex.